Il-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb nieda strateġija ġdida l-5 snin bilan li saħħaħ l-industrija letterarja f'Malta. Din il-viżjoni ġiet infassla wara konsultazzjoni estensiva mat-tamsieħba fil-qasam fosthom kittieba, pubblikaturi u tradutturi waqt li kienet akkumpanjata minn stħarriġ li sar mill-istess kunsill. Il-viżjoni strateġika hi bbażata fuq 5 pilastri ewlenin. L-ewwel pilastru jiffoka fuq il-ħarsien tal-ekosistema letterarja Maltija blan li jiġi promos it-talent lokali. It-tieni pilastru li ntlaqa tajjeb ħafna mill-kittieba u l-qarrejja għandu lan li tissaħħaħ il-lingwa l-kultura Maltija. Wieħed mill-miri hu li l-ktieb Malti jibda jiġi esportat lejn pajjiżi oħrajn għal konsum barra minn xtutna. It-tielet pilastru jindirizza l-espansjoni tal-aċċess għall-letteratura biex il-qarrejja ikunu aktar involuti. L-istrateġija tissuġġerixxi li għandu jinħoloq spazju akbar fejn il-kittieba flimkien ma' msieħba soċjali oħra jkollaboraw u jaqsmu l-idejat tagħhom. Ir-raba pilastru jitratta t-titjib fil-governanza u trasparenza fejn il-Kunsill qed jimmira lejn tmexxija aktar kontabbli u trasparenti filwaqt li tiġi żgurata l-etika u t-titjib fil-prestazzjoni tiegħu. Biex dan iseħħ il-viżjoni se tistabbilixxi l-rwol tal-Kunsill fl-industrija kif ukoll se tevalwa n-National Book Prize u l-Malta Book Fund. Miżura oħra importanti f'dan il-pilastru il-ġbir u tqassim aħjar tad-dejta peress li n-nuqqas tagħha jwassal għal nuqqas ta' kwalità fil-produzzjoni letterarja. Il-ħames u l-aħħar pilastru jitratta t-tisjieħ ta' sħubijiet u żieda fil-viżibilità tal-letteratura Maltija biżjed opportunitajiet għall pubbliku biex jagħti il-femitt tiegħu inkluż b'konferenza annwali. F'kummenti ma' One News il-Ministru responsabbli mill-Edukazzjoni Kilftin Grima innota kif din il-viżjoni se tkun qed tindirizza diversi sfidi. Din hija viżjoni li tara li ssaħħaħ is-settur li tant huwa importanti li tgħin sabiex jinħolqu aktar riżorsi u fl-istess waqt tindirizza d-diversi sfidi kemm fuq livell nazzjonali imma anke fuq livell internazzjonali. U allura għandek 5 pilastri illi jħarsu sabiex das-settur ikompli jissaħħaħ u das-settur ikompli jagħti propju l-frott illi tant huwa ta' benefiċċju għall-istudenti Maltin imma fuq kollox għall-pubbliku in ġenerali. Min-naħa tiegħu il-Kap Eżekuttiv tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb Mark Camilleri sema kif lana ħari u li tħares ix-xogħol Malti u li jinxteret mad-dinja kollha. U aħna qegħdin naħdmu fuq dawn is-sfidi biex il-ktieb Malti jeqpa' rilevanti, jeqpa' fid-djar tal-familja Maltin Mawċin, imma wkoll imur oltre minn hekk, imur barra mixtutna